Madwar 4,000 resident fi djar tal-anzjani madwar Malta u Għawdex bdew jitlaqmu bit-tieni doża tal-booster sabiex jibqgħu protetti kontra l-COVID-19. Fi żjara fir-residenza ta' San Vincenz de Paul, il-Ministri għas-Saħħa Chris Fernu għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela assistew għal proċess ta' tilqim tal-anzjani residenti f'din ir-residenza. Hawnhekk id-Deputat Prim Ministru qal li l-awtoritajiet tas-saħħa reġgħu ħarġu l-istedina tal-vaċċin lil madwar 17,000 anzjan u anzjana li għandhom il-fuq minn 80 sena u li jgħixu fil-komunità u ma' 6,000 persuna li għandhom sistema ta' immunità baxxa. Dan fil-waqt li mal-2000 anzjan tal-fuq minn 80 sena li jgħixu fil-komunità u li ma jqumux mis-sodda se jkunu mlaqma fid-djarhom stess b'appuntamenti li se jibdew jiġu komunikati b'telefonati fil-jiem li ġejjin. F'din iż-żjara Deputat Prim Ministru ħabbar ukoll li b'mod immedjat fl-Isptar Mater Dei f'każijiet ta' ommijiet li huma pożittivi għal COVID-19 waqt il-proċess tal-ħlas kemm b'mod naturali kif ukoll b'ċesarja se jitħallew ikunu akkumpanjati minn persuna waqt it-twelid. Dan fil-waqt li f'każ li s-sieħeb tal-om ikun jew tkun fi kwarantina mandatorja se jitħallew jakkumpanjaw l-om waqt il-proċess tal-ħlas ukoll kemm il-darba ma jkollhomx sintomi tal-COVID-19. Min-naħa tiegħu il-Ministru Joe Etienne Bela faħħa l-effiċjenza tal-proċess ta' tilqim fid-djar tal-anzjani fejn fi ftit jiem mistenni li jkunu mlaqma l-maġġoranza tal-anzjani residenti. Huwa fisser li fir-residenza ta' San Vincenz de Paul madwar 89% tar-residenti kienu diġà mlaqma bl-ewwel booster u se jkunu qed jirċievu tieni booster fil-jiem li ġejjin. Il-Ministru Abela ħeġġeġ l-anzjani kollha li jirċievu l-istedina għal booster biex dawn jaċċettaw ħalli l-immunità tagħhom tibqa' tkun imsaħħa.